Kienet ċelebrazzjoni mill-isbaħ fil-Florjana li mmarkat it-tħabbira tad-data tal-elezzjoni ġenerali. Minn kmieni l-ħadd filgħodu folla sabiħa bdiet tinġabar fejn il-fosos biex tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru. Wara l-attività politika One News tkellem ma' bosta li kienu preżenti. Fuq fomhom kien hemm sens ta' gratitudni għad-deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru Robert Abela. F'dawn il-5 snin nemmen illi dal-gvern għamel progress eċċezzjonali. Kienu 5 snin tajbin ħafna, issu li kien hemm pandemija u ħafna affarijiet. Il-gvern tal-Labor dejjem kien viċin il-poplu. 5 snin sbieħ, 5 snin ta' suċċess, 5 snin li tqajna ftit minn kollox u naħseb is-setturi kollha l-faxix kollha tas-soċjetà gawdew minn riformi, minn affarijiet sbieħ, kwalità tal-ħajja aħjar. Naħseb ma jistgħux ikunu aħjar milli kienu. Alla kien il-gvern tal-Labor għax li kieku f'pandemija bħal di ma konniex nimxu fejn wasanna. Naħseb eċċezzjonali jekk ikunu 5 snin bħal maddew unkomplu fuqhom. Naħseb m'għandniex ngħidu tajjeb ħafna. Kienu 5 snin ta' ġejt, 5 snin tajbin. Il-5 snin li għaddew ta' gvern laburista kienu suċċess għall-poplu kollu, għall-poplu Malti u Għawdex, ma setgħux ikunu snin isbaħ milli kienu. Jiena naħseb daw l-aħħar 5 snin li għaddew il-Prim Ministru u l-Partit Laburista ta' l-iktar li seta' jagħti. In-nies semmew id-deċiżjonijiet li ħa Robert Abela f'momenti ta' sfida bħalma kienet il-pandemija. Il-kol tkellmu fuq l-investiment fin-nies. Grazzi għall-investiment tal-Partit Laburista u tal-Gvern Laburista, seta' jgħin il-kulħadd. Peress jiena fil-kumpanija fejn naħdem jiena, grazzi għal COVID Wage Supplement, u diri jenna ħafna u naf li jenna ħafna kumpaniji oħra biex ikomplu għaddejjin u l-ekonomija tibqa' għaddejja sewwa. Issa naħseb li il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista irid jaħsad dak li żera. Speċjalment fi żmien il-pandemija mnalla kien il-Labor għalina għax ta' ħafna inċentivi lin-nies u bis-saħħa tal-inċentivi ħafna nies ma tilfux il-ġob tagħhom. Il-pensjonijiet għax aħna pensjonanti u dejjem jiżdiedu mentri fil-gvern li qatt ma żidna xejn. Baqa' jgħin in-nies bil-wage supplement. M'għandix kliem ieħor ta' tifqira lih. Issa li raħsilna 10% fuq l-overtime, daw kollha huma tajbin u. Jiena pensjonant, naħseb ikonna ma nistgħux ngħidu li morna ħażinu għax rajna daqxaq ta' dawl 25 sena. Jekk naqbad insemmi għax ħalijaf għax ma waqafx jagħti u jgħin in-nies. Familji żgħażagħ iżgħar li jridu jibnu familja. Bħala pensjonant x'tistenna li joqgħodni l-iktar. Mhux iżda fil-pensjoni għal darba tlieta. Fuq kollox in-nies kienu ottimisti u qed iħarsu lejn futur sabiħ għal pajjiżna. Fiduċjuż li ħajkun terna u tajjeb għall-Partit Laburista. Qed nħarsu lejn futur sabiħ li nerġgħu nagħtuh it-tmexxija biex jerġa' jkollna tmexxija aħjar milli kellna sa issa. Morna ħafna l-qudiem u nistennew biex ikollna 5 snin oħra ta' xogħol u serħan tal-moħħ. Prim li sab diffikultajiet mexxa tajjeb aħseb wara fi żmien li ġej. Nista' ngħid li kuntenta fejn qiegħda llum biex wasalt. Nispera li n-nies jagħtuh l-appoġġ ma jinsewx dak li għamel magħna mal-poplu Malti u Għawċi. Nħarsu l-qoddim biex jekk Alla jrid nagħtu l-vot tagħna lill-Prim Ministru għall-elezzjoni li ġejja.